Il-Partit Nazzjonalista u gburi bil-ħidma li l-Maltin jagħmlu f'istituzzjonijiet internazzjonali bħal Nazzjonijiet Uniti għax dawn jgħinu biex ir-relazzjoni li pajjiżna għandu ma' dawn l-istituzzjonijiet tkompli tissaħħaħ. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg meta laqa fl-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali lil Vanessa Fraser, ir-rappreżentant permanenti ta' Malta fin-Nazzjonijiet Uniti, u awgurala l-kandidatura tagħha fih dan il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Uniti hekk kif qed tippromuovi t-temi tas-sigurtà, is-sostenibilità u s-solidarjetà. Fil-fatt qabel il-laqa Fraser ippreżentat l-slogan li l-kandidatura Maltija se tkun qed tuża bitħejja terminu li jmiss bejn l-2023 u l-2024. Ir-rappreżentant permanenti Maltija fin-Nazzjonijiet Uniti qalet li f'din l-istituzzjoni pajjiżna jenfasizza fuq l-importanza tat-tibdil fil-klima. Hija esprimiet ukoll is-sodisfazzjon tagħha li ltaqat ukoll mal-kap tal-Partit Nazzjonalista fejn anke spjegatlu kif ir-relazzjoni tajba bejn pajjiżna u din l-istituzzjoni importanti ilha tajba għal diversi snin. Dwar dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista sellem il-memorja tal-President Emeritus u ex viċi kap tal-Partit Guido De Marco li għal xi snin serva bħala President tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti. Matul il-laqa, Bernard Gregg kien akkumpanjat mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall-affarijiet barranin Karim Mifsud Bonnici u mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Rosalind Bolz-Knight.